Il-proverbju Malti jgħid min jobżoq fis-sema jiġi ħlura f'wiċċu. U naħseb li dan il-proverbju imur eżatt għal din il-logħba li għadna kemm rajna. Inter 2 Milan 1. U l-persuna li għandi fuq il-mira tiegħi hija dak il-bniedem kiesaħ żies u dardira li meta kien żgħir kien jgħid li jżomm mal-Inter. U li l-Inter qiegħda f'qalbu. Irnexxielu jiġi magħna biex telaq bl-iskuża li rrid sfida oħra. Biex imbagħad sena wara reġa' mar fuq in-naħa l-oħra ta' Duomo. Dak it-traditur merċenarju Żvediż illi illum nispera li ħal lezzjoni illi meta tparla żejjed u mbagħad tieħu l-ħaqek bħalma ġara llum. Illi l-ewwel qatt joffendi l-Romelu minn għalih li għax skurja ħajlabha tal-bully iżda l-ewwel tkaċċa u mbagħad ġie eliminat mill-Koppa Italja fid-99 minuta. Kif jgħidu l-Ingliżi? Karma is a bitch. U illum il-karma ġustizzjatu kif inhu sewwa u xieraq. Inut li ngħidilkom li ninsab ferħan sentir li rnexxili nirbaħ dan id-derbi bil-mod kif irbaħtu probabbli kienet tkun inġusta kif ikun lajna imma żammejna sod sakemm fl-aħħar irnexxilna nitfawhom il-barra kif inhu sewwa u xieraq. Jiġifieri fuq l-ewwel gowl il-gowl ta' dak il-wannabe bully, jiġifieri għandi ftit xi ngħid però l-ewwel nett Kolarov bin Kolarov ma t-tieni nett se nerġa' nitfa' l-ment ieħor kontra l-gowler illa għaliex imqar dak l-effert minimu biex jippruva jġibu mhux baqa' jħares. Anyway, mhux se ninħelax l-opinjoni tiegħi tafuha biżżejjed fuq dan il-gowler. Anyway, irnexxielna nġibu drop penalty sagrosant. Niskurja appuntu Romelu, Lukaku, il-fawl kien minn ebda skużi, minn ebda il-fawl kien. U mbagħad dan il-bniedem li għandi fuq l-isfond il-maestro Christian Eriksen skurja free kick illi se ndumu ma nisimgħu bih. Jiġifieri ovvjament kif jgħidu t-Taljani l-esperanza l-ultima da morire u t-tama tiegħi hija li forsi sa fl-aħħar dan il-gowl forsi jiftaħ moħħ Conte min-naħa u jgħin il-Eriksen jinfetaħ għaliex nibqa' nsostni li plejer bħal Christian Eriksen l-Inter għandna bżonnu daqs il-ħobs. M'hemmx iżjed xi tgħid, daqs il-ħobs għandna bżonnu lil Eriksen. Issa, mill-bqija x'nistgħu ngħidu. Grazzi ragazzi, grazzi Inter. Issa Koppa Italja imisna jidher li l-ġimgħa d-dieħla kontra l-Juventus jew Spal għalkemm let's face it, it's gonna be Juventus li jikkwalifikaw. Ħankunu mingħajr Lukaku Hakimi għall-ewwel leg ma nitkellmu meta jasal il-waqt fuq dik il-logħba. Nżommu frasna li nhar is-sibt għandna logħba importantissima x'nilagħbu kontra il-Benevento fid-9 u għaldaqstant ejja nikkonċentraw fuqha din il-logħba issa. Ovvjament niċċelebraw il-lejla u mbagħad nibdew naħsbu għal
għall-logħba tas-sibt li iva hija importanti daqs il-logħba tal-lum. Mill-bqija ma' daw nagħmlu appuntament għal 21 ta' frar fit-tlieta fejn hemmhekk u mbagħad naraw se jiġri imma insomma ingawdu l-lejla ħbib tiegħi. Għada ġurnata oħra mbagħad għada nibdew naħsbu bil-kwiet fuq il-Benevento. Inkitbu fuq l-istazzjon ta' dan l-istazzjon ta' YouTube għal iżjed kontenut bħal dan kif ukoll nhar il-ħamis ser ikollna l-programm l-intervista fejn ser niddiskutu Fiorentina Torino ta' nhar il-ġimgħa, klik. Facebook fejn hemmhekk ikollna isu il-gateway għal kontenut li jkollna sewa hawnhekk kif ukoll fuq il-sit uffiċjali tagħna ta' Antonello Sports Blog. Naf li bħalissa ħarġu koll aħħar aħbarijiet rigward sezzjoni beta l-kampjonati taż-żgħażagħ li ntemmew illum il-ġurnata. Għaldaqstant fuq Facebook segwuna fuq Antonello Sports Blog u fuq is-sit uffiċjali antonellosportsblog.wordpress.com. Kif tlistu minn dan kollu? Għamlu li xjaten tridu. Imma ftakru ħaġa tilabu wix tal-arroganti għax kif jgħidu Alla jilħaq il-kulħadd. Lej tajb ħbieb Forza Inter u it goes without saying. Milano siamo noi.